Il-Partit Laburista din il-ġimgħa wera bil-fatti li ma jinteressaħx minn dak li jifret iżda jinteressaħ mill-futur li jaqgħad. Matul il-ġimgħa tal-Kungress il-poplu Malti Wawċi wera li jrid isemma' leħnu. Jekk kien hawn xi ħadd li kellu dubju f'moħħu li żmien il-partiti għadda u spiċċa, kellu konferma din il-ġimgħa għal Joseph Muscat. Il-Partit Laburista ara fis-sinjali ta' soċjetà li qed tinbidel li xebbet mill-partiti tal-imoddi u li trid tużhom bħala għodda f'idejn moviment. Ngħid iż-żgħażagħ huma l-qalb ta' dan il-moviment, huma l-enerġija ta' dan il-moviment, huma l-preżent, mhux biss il-futur ta' dan il-moviment. Dwar il-garanzija żgħażagħ ta' tagħlim taħriġ u xogħol, Joseph Muscat qal li jekk gvern ġdid jingħata fiduċja, is-soċjalisti fl-Ewropa jkunu jistgħu jużaw lil pajjiżna bħal eżempju ta' kif titħaddem fil-prattika il-garanzija żgħażagħ. Qal li l-għażla l-poplu hija bejn jekk jibqa' xi kakmat f'sitwazzjoni fejn irid jinżel arku bteħ quddiem il-politiku biex jiċċaqlaq ftit jew għażla ta' Partit Ewropew. Gonzi PN qed juża l-arma tal-biża'. L-aktar arma b'saħħitha li hija t-tama u l-futur. Fid-diskors tiegħu il-mexxej Laburista semma l-bidliet li għamel Gonzi PN fl-aħħar 4 snin. Biddel il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Biddel il-power station. Mhux hekk. Imma l-ikbar bidla biddel il-paga tiegħu stess. Żied li l-għażla fl-elezzjoni ġenerali li ġejja hija ċara. Għandek Gonzi PN illi jissimbolizza 25 sena, fuq naħa oħra għandek il-futur. Qal li l-Partit Laburista jiċċelebra kull festa tal-Maltin u l-Awċin għaliex il-ġenerazzjoni tal-lum tħossa gburija bl-indipendenza daqskemm tħossa gburija bil-Ħelsien u r-Repubblika. F'intervent li għamlet Mart il-mexxej Laburista Michel Muscat qalet li bħal żewġa hija wkoll prodott tal-istipendju. Aħna kif qal Joseph, l-istipendju mhux biss jibqem imma anke tiġi msaħħa is-sistema edukattiva kollha għalikom, għalina u għal-uliedna. Hija ddeskriviet l-IVF bħala miraklu li m'għandniex inwaqfuh milli jseħħ.